Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Qatt smajtu bl-irwiegel? Le, x'jaħbtu? L-irwiegel huma mod popolari ta' kif tbassar it-temp. Fl-antik ma kellhomx gazzetti jew siti tal-internet li jgħidulhom kif se jkun it-temp, allura kienu ħarġu b'sett ta' regoli appuntu l-irwiegel biex jippruvaw jaqtaw kif se jkun it-temp tas-sena li tkun waslet biex tibda. U x'kienu jagħmlu? Kienu jaqbdu 12 jum ta' qabel il-miliet, mit-13 ta' Diċembru nhar Santa Luċija sal-24 ta' Diċembru lejlet il-miliet u josservaw it-temp f'dawn il-ġranet. Kull ġurnata tikkorrispondi għal wieħed mit-12 xahar tas-sena. L-ewwel jum ifisser Jannar, it-tieni jum ifisser Frar, it-tielet jum ifisser Marzu u l-kumplament. Skont it-temp ta' kull ġurnata jitbassar it-temp ta' kull xahar tas-sena ta' wara. Jiġifieri jekk fit-13 ta' Diċembru fl-ewwel jum tal-irwiegel tagħmel ix-xita, dak ifisser li f'Jannar se jkollna l-maltemp. Jekk fit-tieni jum jisbaħ b'nazzi u mbagħad wara nofsinhar iqum il-maltemp, dak ifisser li l-ewwel nofs ta' Frar se jkun temp sabiħ, imma t-tieni nofs ta' Frar għandna nistennew temp xitwi. B'dan il-mod nistgħu nbassru mhux biss it-temp għax-xhur li ġejjin, imma jekk naqsmu l-jum nistgħu saħansitra nbassru t-temp ġimgħa, jekk mhux ġurnata ġurnata. Imma jaqtaw xejn dawn l-irwiegel? Ma nafx. Li nafu li hemm min jidħol għaliha bħala logħba iżda ssib min jieħodha bl-akbar serjetà biex naraw taħdimx. Irridu nippruvawha. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu the Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.